Nista' mmexxi? Iva, ovvjament. Dawn kienu messaġġi li ntbagħtu bil-WhatsApp bejn il-Koordinatur tal-Komunikazzjoni tal-Ministru tal-Edukazzjoni u l-President tal-Kunsill tal-Malti, Olvin Vella, messaġġ li kien fih it-test ta' abbozz ta' stqarrija għall-istampa li permezz tagħha il-Gvern prova jispjega kif wasal għal ħatra ta' Norma Saliba. Bil-Ministeru jistaqsi lil Vella jekk kienx tajjeb għalih li jipproċedu u 12 minuta wara Vella wieġeb fl-affermattiv. Dan ħareġ minn dokumenti esibiti fil-qorti fejn jidher il-konsultazzjoni tal-Gvern mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsim Malti dwar il-ħatra ta' Norma Saliba bħala CEO taċ-Ċentru għall-Ilsim Malti li għadu kemm twaqqaf kienet ibbażata fuq messaġġ bil-WhatsApp u telefonata. Din l-informazzjoni ġejja mir-risposta għal protest legali mressaq mill-akkademiku Mark Amajra kontra l-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici, iċ-Ċentru tal-Ilsim Malti, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsim Malti u l-Avukat tal-Istat. L-oġġezzjoni ta' Amajra għal ħatra ta' Saliba ġejja minħabba n-nuqqas tagħha ta' kwalifiki akkademiċi rilevanti. Norma Saliba li kienet kap tal-aħbarijiet tal-PBS qalet li riżenjat fil-25 ta' Lulju minħabba raġunijiet personali u esprimiet ix-xewqa tagħha li tikkontribwixxi aktar abbażi tal-esperjenza estensiva tagħha fil-qasam. Din il-mossa qajmet diversi mistoqsijiet u Amajra ikkritika bil-qawwa lill-Gvern tal-li ħatar lil Saliba bħala CEO mingħajr konsultazzjoni xierqa li hu ddeskriva bħala irresponsabbli u insultanti u akkuża lill-Gvern li qed jimmina lill-gradwati u l-akkademiċi tal-lingwa Maltija. Il-kontroprotest tal-Gvern jgħid li kull nuqqas ta' komunikazzjoni kienet ir-responsabilità tal-President tal-Kunsill tal-Malti u sostna li kien inġust li wieħed iwaħħal biss fil-Ministru.